L-iżgħar gżira fl-arċipelagu Malti bi 3 km.5 metri kwadri, Kemuna, imdawra baħar ċar kristall kalamita l-ħafna turisti u Maltin. Matul is-snin l-isfida ta' din il-gżira kienet li jinstabila bilanċ dwar kif titgawda. Hekk kif il-Gvern qed ikompli konsulta lil dawk kollha konċernati dwar ir-riabilitazzjoni ekoloġika tal-Blue Lagoon, id-Deputat Prim Ministru Ian Borch, responsabbli wkoll mit-turiżmu, iltaqa' ma' volontiera minn Friends of the Earth Malta, BirdLife Malta u din l-Art Helwa biex jitkellmu dwar l-inizjattivi li dawn l-organizzazzjonijiet mhux governattivi qed iwettqu f'Kemuna. Kien ta' sodisfazzjon nisma' reazzjonijiet pożittivi għal dak li għamilna f'din l-ewwel sena. Il-fatt li għandna issa informazzjoni u kontroll fuq dawk li iżuru Blue Lagoon, il-fatt li għandna ħafna iżjed indafa, il-fatt li għandna faċilitajiet sanitarji aħjar. Il-Ministru Borch għalli matul is-snin Kemuna ntlaqtet ħażin minn sistema li għażlet il-profitt immedjat minn flok governanza tajba. Qal li permezz tal-inizjattivi li nieda Team Blue Lagoon diġà saru l-ewwel pass il qudiem. Ir-riżultati huma inkoraġġanti għal Dr. Borch. Din is-sena l-konċentrazzjoni ta' viżitaturi naqset bi 68%. Iż-żjara f'Kemuna saret fl-isfond tal-ħidma bejn il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu, l-Awtorità Maltija t-Turiżmu u Mizzi Studio biex jippreżentaw proposti għal konsultazzjoni pubblika fil-ġimgħat li ġejjin. Għal BirdLife Malta, Mark Sultana qal li Kemuna huwa post importanti wara sodisfazzjon li qed tingħata l-importanza li jixirqilha. Hemm ħafna xir tisir, donnu hemm xaqta dawl, jiġri aħna ottimisti li u lesti wkoll li naħdmu mal-Ministeru, mal-MTA, anke ma' Mizzi Studios biex flimkien insibu soluzzjoni għal problema li qed tiffaċċja Kemuna biex igawdiha kulħadd u ovvjament in-natura ikollha wkoll iċ-ċans li tieħu r-ruħ. Din l-Art Helwa rrestawratu ilha tieħu ħsieb it-torri ta' Santa Marija ta' Kemuna mill-2002. Imma naħseb it-torri joffri iktar tifsira iktar profonda. Naħseb għal min jiġi hawnhekk jgħid mhux ħan jiġi il-Kemuna biex nara l-Blue Lagoon biss, imma nista' nara post storiku li nbena mill-Kavallieri li huwa parti mill-kumpless ta' torrijiet madwar Malta u Għawdex li naħseb bħala prodott ħajtejjeb ħafna din l-esperjenza għal min jiġi hawnhekk. Friends of the Earth hija NGO oħra li tagħti sema f'Kemuna. Fil-forn l-antik ta' Kemuna, membri ta' din l-organizzazzjoni spjegaw lid-Deputat Prim Ministru dwar dan is-sit u l-ħidma li għaddejja. Għalhekk din il-forn ta' Kemuna, di Friends of the Earth Malta din nirrestawraw biex isir ċentru ta' edukazzjoni ambjentali. Dan ovvjament qed isir fl-ambitu iktar ġenerali ta' Kemuna mod iktar holistiku, ġifieri l-idea di Kemuna issir destinazzjoni iktar sostenibbli in terms ta' turizmu sostenibli, bażikalment, li jirrispetta il-karatteristiki ta' din il-gżira. Il-pass li jmiss li l-proposti jinqasmu mal-pubbliku biex jitħares Blue Lagoon u jkun żgurat li jibqa' jitgawda b'mod responsabbli.